Nhar il-ġimgħa filgħaxija il-magna tal-istim fl-impjant tal-BWSC żviluppat ħsarat konsegwenza tal-problemi fis-sistema tad-distribuzzjoni. Dan ikkawża qtuħ estensiv fil-provvista tal-elettriku fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Meta l-magna tal-istim tal-BWSC reġgħet bdiet titħaddem, il-main steam stop valve tal-magna ma ħadimx kif suppost. Għalhekk sakemm jissewwew dawn il-ħsarat, l-estensjoni tal-BWSC ser terġa' tkun wieqfa. Ar minn hekk fl-istess ġranet żviluppaw ħsarat oħra relatati mas-sistema tal-abatement fost qatt ta' ħsarat tekniċi oħrajn. Id-deputat Joe Mizzi qal li dawn il-problemi jindikaw li l-operat tal-impjant tal-BWSC għadu problematiku. Sostna li din jipprova li l-proċess tal-commissioning u r-reliability test kienu vizzjati. Fl-aħħar tal-ġimgħa li għaddiet kien hemm tuħ ta' dawl f'pajjiżna kien kaġun tal-estensjoni tal-BWSC. Sfortunatament il-gvern baqa' sieket, li m'għandux ikun, il-poplu għandu jkun informat, u dan qed jagħti raġun li għedna l-oppożizzjoni dak li għedna li għandhom kif il-mod kif kellhom isru t-testijiet illa li se jkollhom problemi. Jidher mill-problemi u aħna nibqgħu nsostnu li xi ħadd jerfa' responsabilità, kemm politika u kemm ukoll teknika minn ħadd deċiżjoni. Żied jgħid li fil-proġetti kbar bħal dak tal-BWSC hija prassi normali li l-kuntrattur u x-xerrej, f'dan il-każ il-BWSC u l-Ena Malta, jiftehmu fuq dak li jissejjaħ bħala service agreement fejn il-kuntrattur iħalli esperti tekniċi fuq l-impjant sabiex jassistu fl-ewwel xhur tal-operat tiegħu. F'dan il-każ iżda ma ġarax hekk. Il-kellem laburista temm jgħid li filwaqt li dawk li aġġudikaw il-proġett ma sabuhiex bi kbira biex jagħtu rigal ta' 4 miljun euro lis-sensar Joseph Mizzi tal-li fittex u sab fuq il-Yellow Pages il-kontrattur għall proġett. Min-naħa l-oħra naqsu li jagħmlu service agreement mal-BWSC.